għal serata oħra l-messaġġ ieħor mill-kelma tal-mulej ismaw bir-reqqa ħalli il-miraklu li intom għandkom bżonn mingħand il-mulej tkunu tafu x'għandkom tagħmlu biex tirċivuh. Kulħadd jitlob miegħi issa stess, jitlob minn qalbek, kulħadd jgħid warajja Missi Qadix. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimni, ispirani, tkellem mill-fom tal-qaddej tiegħek. U grazzi Ġesu li tatini revelazzjoni biex dak kollu li jint għandek għalija jiena nippożizzjona li l-nifsi biex nirċevih minn għandek f'isem Ġesu ta' Nazaret. Amen. Ġwanni kapitlu 12. Il-lejla nixtieq nitkellem fuq kif irċievi il-miraklu tiegħek. Ħanejt spunt malajr għal dawk li forsi intol imtellajn jibżaw u forsi xuħut li ġew irċivew jew semaw xi talim beżaħħom il-mirakli. Meta ngħidu mirakli, ħanejdilkom minn hawn ftit xi tfisser il-kelma propjament fil-kelma mirakli. Però ġieli smajt jien, speċjalment anka minn xi sfortunatament aħwa qed ngħidulhom hekk b'imħabba ta' aħwa minn Adam u Eva mhux aħwa fi Kristu. Imma ċertu aħwa anka reliġjużi jgħidu għax anka l-mulej anka d-demonju jista' jagħmel mirakli. Number one, id-demonju ma jagħmel xejn oriġinali. Tifhmu? Jiġifieri id-demonju qatt ma ħareġ b'xi idea oriġinali u għalla għal jara dik ma konx nabija, dik kif. Tifhem? Jiġifieri id-demonju dejjem joħroġ b'xi ħaġa li alla tiġa teżisti fis-sewwa, mbagħad ix-xitan jippervertja. Tifhmu għadi? Jiġifieri mela, mhux l-ewwel darba forsi xi wħud minnkom lilkom midħla fid-din il-familja River of Love. Ġieli smajt nies anka forsi well-meaning imma verament ma jafux il-Bibja li mhix xi ħaġa mhux komuni f'pajjiżna. Mela, fejn jgħidu anka x-xitan ifejjaq. Aħwa x-xitan ma jfejjaqx. M'hemm l-ebda mirakli fil-Bibja ta' fejqan li jagħmilhom ix-xitan. Issa, moħħkom hawn għax hawnhekk fejn xi wħud jitħawdu. Meta jgħidu jitħawdu ġifieri jfixklu l-kliem. Fil-Bibja titkellem fuq mirakli fejqan eġubijiet u sinjali. Mela meta nitkellmu fuq mirakli li naraw il-Alla b'abbundanza jagħmel fil-Bibja, u meta il-miraklu jaqaf kategorija ta' fejqan, għax inti għandek mirakli m'għandhomx jaqsmu xejn mal-fejqan, ħanaraw wkoll fil-Bibja. U meta nitkellmu fuq fejqan, jiġifieri divine healing, il-Bibja ma tara l-ebda demonju jagħmelhom dawk l-affarijiet. L-demonju ġieli jagħmel fil-Bibja, pereżempju, huma sinjali folozz. Mhux mirakli ta' fejqan, il-xitan ma jafx ifejjaq, m'għandux qawwa biex ifejjaq. Tifhem? M'għandux awtorità biex ifejjaq, imma x-xitan jagħmel ġubijiet folozz, anke profesiji folozz, għax huwa giddieb. Sewwa, imma pereżempju meta naraw inħarsu lejn l-Eġittu, tiftakar meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu? Li kien hemm tliet sinjali mirakli li ma kollhom x'jaqsmu xejn mal-fejqan. Pereżempju, meta Mose tefa' il-bastum mal-art u sar serb, il-magicians isħaħar ukoll għamlu dik is-sinjal, dak huma eġubijiet, dak mhux x'jaqsam ma' fejqan. Meta għamel l-eġubijiet ta' biddel l-ilma fl-aħmar ukoll id-demonju għamilha. Dak mhux fejqan, dak huma eġubijiet. Imma l-Bibja tgħidilhom eġubijiet folozz. Fuq rigward fejqan, jew mirakli li għandhom x'jaqsmu mal-fejqan, ma naraw imkien ix-xitan x'jagħmel ħaġa ma x'għamel hekk. Jiġifieri oqgħodu attenti, ħanilkom oqgħodu attenti. Issa ma rridkomx oqgħodu timlew raskom fuq għadi imma ħansemmilkom. Jiddispjaċini għal nies li għax għandhom rashom jibsa, qalbhom jibsa u għandhom il-gburija reliġjuża fihom, jazzardaw ma jibżawx minn Alla u jsejħu l-opri tal-Ispiritu Santi tax-xitan. Meta tagħmel hekk qed tpoġġi ruħek fil-periklu. Tafu x'tissejjaħ dik? Dik tissejjaħ id-dawwa kontra l-Ispiritu Santu.
tagħmilha qatt. Okay? Imma jiena nemmen li diffiċli biex il-Kristjan jagħmilha dik, il-Kristjan ġenwin diffiċli biex jagħmilha. Imma anyway, għandi messaġġ fuqha fuq il-YouTube tistgħu tmorru tarawha id-dnub kontra l-Ispirtu Santu jew id-dawa tal-Ispirtu Santu tistgħu tfittxuha u ssibuha. Fil-ktieb ta' Ġwanni kapitlu 12, vers 12 jgħid Ġesu. Tassew ngħidilkom min jemmen fija wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. Ġwanni 12 vers 12. U aktar minnhom qatt jagħmilx jien se jarant il-Missier. Mela Ġesu stess qalilna li l-istess mirakli u eġubiet li jagħmelu nistgħu nagħmluhom aħna. Vers 13. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Din hija weda. Mhux probabbli din hija weda. Biex il-Missier ikun igglorifikat permezz ta' Ibnu, mela meta jsir miraklu jew fejqan, xi jkun qed jiġilu Alla, xi qed jiġilu l-Ibn, Ġesu, qed jiġi igglorifikat. Mela mhux bħal xi ħud imsieken tal-xhieda ta' Ġehovah meta jaraw xi miraklu jew fejqan jgħidu da mix-xitan. Intom rajdi jew. Aħna jew maħniex. Hawnhekk Ġesu jgħid meta jsir miraklu u fejqan qed jiġi glorifikat Ġesu. Anyway. Iva jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. L-ewwel Korintin kapitlu 12. Morru hemmhekk vers 7. Ħanibda minn vers 4. Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed huwa l-Ispiritu Santu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed huwa l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem ukoll kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem l-erf mill-istess Spiritu. Lil ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spiritu. Lil ieħor il-fidi mill-istess Spiritu, hawnhekk mhux qed jitkellem fuq fidi naturali, jew fidi li tista' ssibha f'kulħadd, qed jitkellem fuq fidi speċjali jgħidula special fidi. U mbagħad għandek u lil ieħor id-don issa disma'ha sewwa. Mhux id-don tal-mirakli, għandek l-ewwel id-don tal-fejqan. U bl-Ingliż jgħidlek doni ta' fejqan, actually, gifts of healings, plural. U mbagħad għandek u l-ieħor is-seta ta' mirakli, mhux mirakli, seta ta' mirakli, hemm differenza bejn mirakli u seta ta' mirakli. Immissa ħanorikom fejn tidħlu intom minn hawn ftit ieħor fejn jrid isir miraklu. Għax miraklu qatt ma jsir waħdu. Bl-Ingliż isejħula di, isimgħuha, bl-Ingliż jgħidula to another the working of miracles. Smajtu għadi? Mhux to another the gift of miracles, not to another miracles, jiġifieri xi ħadd ġimgħod id-don ta' mirakli, le. L-ħidma jew is-seta ta' miraklu, jiġifieri. Min di mill-aktar mod ċar dejjem meta jsir miraklu ħajsir xi ħaġa oħra qabel il-miraklu. Għax inti what you're saying is you are working a miracle. You're working towards a miracle to happen. Qed taħdem qed tippożizzjona ħanejda mod ieħor lilek innifsek biex tirċievi jew tara miraklu jseħħ f'ħajtek, qed tifhmuha? Qed tifhmu? Ġifieri qabel ma jsir miraklu xi ħaġa oħra ssir qabilha. Working off, kulħadd jgħid working off. Il-ħidma ta'. Mela, bl-Ingliż jgħidula working of miracles are attributed. Issa din hija importanti għalikom River of Love. Di hija importanti għal dawk kollha li vera jemmnu l-kelma qaddisa ta' Ġesu Kristu fit-Testament il-ġdid. Isimgħu għadi. Għax il-mirakli, issa ngħidilkom x'jaqa' taħt il-mirakli. Meta aħna ngħidu fejqan divin, mhux bil-fors huwa dejjem miraklu. Issa ngħidilkom ukoll. Għandek fejqan divin li ma jirrekjedix miraklu, u mbagħad għandek fejqan divin jirrekjedi miraklu. Għaw xi ħadd qed jgħid di qatt ma smajtha di ġdida lejja, xi ħadd. Mela isimgħuha sewa. Il-mirakli jew nkella il-ħidma tal-mirakli, the working of miracles, moħħkom hawn. Hija attribwita mal-grazzja apostolika. Did you know that? The working of miracles is attributed to the apostolic grace.
Issa you will see ħataraw għaliex f'River of Love aħna naraw mirakli. Naraw fejqan. Suppost dan huwa għal kulħadd għal kull min jemmen. Imma tinsiex għal kull min jemmen. Available għal kulħadd imma jirċivuh għal min jemmen. Amen. U waħda mid-ċwivet biex isaħ miraklu irid ikun hemm il-fidi. Mhux biss imma irid ikun hemm dak il-fidi. X'inhu huwa miraklu? Il-kelma miraklu fil-Grik ġej mill-kelma dunamai. Li bħalma minnkom tafu ġili smajnija il-kelma wkoll l-istess hija kelma. Infatti meta nużaw il-kelma dunamis li wieħed mill-grupps taż-żgħażagħ jismu dunamis tagħna. Il-kelma dunama jew dunamis mhix just qawwa, ma tfissirx just qawwa, imma tfisser qawwa mirakoluża. Dik tfisser kelma li tfisser qawwa splussiva mirakoluża. Issa, jiġifieri qawwa forza sopranaturali. Issa, kulħadd jgħid sopra naturali. Fuq in-natural. Diġi ġili jettilkom minni ma ngħidha, meta ngħidu sopranaturali tfisser li din il-qawwa, din id-dunamaj, din il-grazzja apostolika ta' qawwa tal-Ispiritu Santu toltera jew nkella bl-Ingliż to suspend. Tissuspendi il-liġijiet naturali. Moħkomaw. Il-qawwa sopranaturali tal-mirakli mhux bħal fejqan, hawnhekk fejn jidħol id-differenza bejn fejqan divin u bejn qawwa sopranaturali dunamaj biex iseħħ miraklu. Ma tabdux ħaġa? Biex peress li qed ħadidher fuq YouTube u televiżjoni tista' tmorru mbagħad tagħmlu reverse, terġa' darra tisma'. Mela, fejqan ġeneralment meta jsir fejqan divin, pereżempju xi ħadd għandu l-ġieħ u telaqlu, jew nkella pereżempju mhux l-ewwel darba ta' spiss anzi hawn River of Love. Nirringrazzjaw il-Alla li id-doni tal-mirakli jaħdmu ta' spiss tal-fejqan. Il-mirakli se ngħidilkom xi ħaġa oħra. Il-fejqan ġeneralment meta inti rċevejt talb. Hemm int qabli dak il-ħin ma rajt xejn differenza. Per eżempju, ma bħalma smajna dal-aħħar quite a lot, tmur id-dar tgħid ara, taf il-ġieħ talaq. Ara, per eżempju, l-għada qomt, grazzi mule mhux qed inħossu dak l-ġieħ, ara dik il-boċċa tal-qed, ara dak l-ġieħ tara salaq li ara taf li qed nieħu nifs normali issa f'daqqa waħda. X'ġara bejn il-mument li rċevejt it-talb u int bil-fidi qed ammen irċevejt, il-qawwa tal-mulej bdiet taħdem fik. Dak huwa fejqan divin. Fil-fejqan divin li qed jiġri hija l-ħajja talla daħlet fl-organi ta' ġismek qed il-proċess ta' fejqan aġlitu. Per eżempju, jien naf jekk għandek uġieħ ta' ras jew għandek muscle ġbittu jew ċarrattu. X'ġara da inti taf li qabel muscle ukoll jista' jfiq matul iż-żmien. Imma l-fejqan divin jaġġel il-proċess u minflok tfiq f'4 ġimgħat, tfiq f'4 sigħat. Il-proċess ta' fejqan sar ħafna iktar malajr. Il-miraklu mhux hekk, il-miraklu huwa instantanju għaliex imbagħad il-liġijiet ta' natura jiġi suspended bl-Ingliż. Sospiżi, ma tgħid sospiżi u suspended. Ma naħsibx tagħmel l-istess sens. Suspended ġifieri letteralment ġifieri maqbuża. Ġifieri li hemm il-liġijiet ta' natura, inti li kieku jiena u inti ngħixu f'dinja perfetta, jekk tweġġa' min naf. Instantanjament ġismek kif jaqlek dik il-weġġa dak il-ħin. Ma peress li qed ngħixu f'dinja li mwaqqa, allura dak li supposti fi instantanju ifi gradwalment għax hemm il-liġi tad-dnub tal-mewt taħdem fik fil-ġisem, mhux fl-ispirtu. Allura meta jsir fejqan divin, dak il-fejqan jaġġel
u tfiq inti. Sewwa, per eżempju, sister hawnhekk. Ftit snin ilu kellna oħta hawnhekk qaltilna jiena kont nieħu ruxma ta' pilloli għandna ħsiet oħra hemmhekk sister oħra rammeni. Għandna Beverly, għandna il-Inkorvajja, il-fejqan tiegħek ta' għajnejk. Sewwa. Tan-nanna kien miraklu. Dak mhux fejqan. X'ġara? Beverly kienet bati b'ċertu mart, mbagħad jekk tgħidilkom hi. Tista' taħseb, kienet tieħu xi 25 pillola kuljum. Ġifieri xejdu li da, l-ispiżjar kien jiftaħ għalija kuljum. Oħra, il-mara kemm kienet tieħu pilloli, brother, tiftakaraw? Aw sister, tiftakar meta kemm kont tuħu ma ta' pillolin? Inkorvajja, Mrs. Inkorvajja. Meta mbagħad inti armejt kollox għall-mulej fejqek. X'kienet dik, kemm kont tieħu? Isek sejta tal-grocer għand l-ispiżjar. Nispera ma fallix l-ispiżjar wara. Alleluja, imma mżomm minnu. Mela x'ġara di? Sew Fiona, sew Beverly, raw fejqan divin li kif messom il-mulej, mhux dak il-ħin raw id-differenza, imma fi ftit jew sigħat jew jiem. Imma tinsiex li t-tobba u professuri għalulhom bħalma naf li qal il-Beverly żgur. Da tittejx hekk għal-omrok inti, very nice. Imma skont Ġesu mhux hekk. Il-kelma ta' Ġesu dejjem it suspends, tissupra u taqbes dak li jgħid in-natural. Qed tifhmu? Issa, ħanejdilkom miraklu. In-nanna ta' Kert hawnhekk, in-nanna tiegħek għaweda għallum. In-nanna ta' Kert kienet għamja minn waħda għal ħafna snin. Infatti qabel jġibuha fuq television dal-waqt. Bħalma kellna oħta hawnhekk kellha għal omora kienet tilbes nuċċali u għandna nies li pereżempju ma kinux jisimgħu jew minn waħda u ma kinux jisimgħu. X'ġara, in-nanna ta' Kert niftakar kienet telataw, kont tlab fuqha mitpoġġejt idea fuqha. Kienet għamita xaħat kien daqqa ta' ponġajneja u għamija. U minnem sem, minnaw mela, minnaw, niftakar għada fuq il-video, tistaw tomru taraw fuq il-YouTube. Kenna ntellawa għax ma bdix tara t-taraċ. Minnaw, nizretaw weħida minn arħat għax bit-tara perfett. U wara 3 snin għada tara perfett sal-lum. Amen. Issa, dak mhux fejqan, dak miraklu. Dawk huma liġijiet fej totalment ġew suspended. Jiġifieri maqbuża l-liġi tan-natura. Tifhmu? Meta jiena kelli dik il-felula, il-famuża felula, sewwa? Dik mhux miraklu kienet, dik fejqan. Kontinwament jiena kont nikmanda biex tixrinkja. Issa, bej kbira u żgħira ma nafx, naf li darba u wara ftit snin, mhux snin, sorry, ftit xhur sparixxiet. Avolja li kienu qalu li tittopera whatever m'għamel xejn. Komplejt nemmen il-kelma talla. Mela hemm naqra differenza bejn miraklu u fejqan divin. Issa, aħna kulħadd jixtieq il-miraklu għax il-miraklu bang dan. That's it. Qed tifhmu? Halleluja, ġifieri daw mirakli nirringrazzja Alla ġo River of Love rajnihom. Però din hija xi ħaġa, pereżempju miraklu ieħor. Il-miraklu wkoll huwa meta xi ħadd jinħeles mix-xitan. Hawnhekk nirringrazzjaw il-Alla u Sidna Ġesu Kristu li għandu kull glorja u tifħi. Hawnhekk rajna bosta jinħelsu mix-xitan. Għandna hawnhekk ollu jdejkom dawk li nħestu mix-xitan. U għawġewt minnkom tgħid kemm għattu breakdancing mal-art. U kemm illustrajtu l-madum. Alleluja. So, dak kien miraklu. Għalix il-ħelsin deliverance jaqa taħt mirakli. Issa il-mirakli għadhom iseħħu sal-lum. Għax Ġesu għal istess il-bira, il-lum u għal-dejjem. Imma fejn hemm id-dilka apostolika u fuq poplu sħiħ, ftakar Ġesu għal daw l-istess sopri għadna melin tistgħu tagħmlu għamintom ukoll. Pero ħafna mill-kniesi llum il-ġurnata laqas jagħtu spazju għal mirakli, laqas jagħtu spazju għad-doni, laqas jagħtu spazju għal fejqan, allura ħafna
dawk l-affarijiet li huma parti mill-wir tiegħek fi Kristu, int m'intix tibbenefika minnhom, għalhekk għandek bżonn tiġi river of love. As simple as that. I'm not ashamed to tell you, but that's the absolute truth. Amen? Halleluja. Iktar u ktar jek tmur xi komunità jew xi knisja jgħidulkom il-mirakli għaddew. Isimgħuni qalbi tiegħi. Inħobb ngħidha u ħanerġa' ngħidha llum. Qatt ma kien hemm żmien tal-mirakli, dejjem kien hemm Alla tal-mirakli. Amen, halleluja. Meta l-mara tiegħi kella x'kellek bejb meta konna morna. Kellek turruna affarijiet inti ma msum. Ma naf li kellek x'kien kellek jgħidulhom dawk li kellek is-sist x'għidu. Mela l-mara tiegħi kellha assist qabel ma kellna tfal. Smajtuha imma għal dawk li ma smajtuhiex u għal dawk li sewwa. Mela l-mara tiegħi kellha assist u qalulna li ma jistax kollok trabi, ma jistax kollok baby, ma jistax inqaba pregnant u ħafna affarijiet oħrajn. Mela, f'ġimgħa was probably jissejgħu kien ovvjament kienet grazzja minn Alla, bla dubju ta' xejn. Imma għamilna niftakru ġimma u ġiljettilkom di fej ġimma sħiħa minna nitqarnu niddikjaraw il-kelma kuljum, nitqarnu niddikjaraw kuljum. Ġimma wara, għand l-istess professur, għalula minn żewġ cysts daqs larinġa tnej, għalula issa marrulek kollha, sparixxew. Sewwa, jiġifieri issa, seta' kien miraklu x'imkien instantament sparixxew, imma nafu li f'ġimgħa li tobbaqlula dawn ma jmorru lek xejn, sparixxew. U llum nirringrazzja Alla għandna żewġ tfal imberkin u jħobbu l-Alla, grazzi Ġesu. Amen. Mela daw aħna glorja lil mulej. Amen. Issa. Il-miraklu huwa dak li jmexxi iċċaqlaq l-affarijiet naturali. Huwa isma'wa qawwa kreattiva. Qawwa kreattiva. Isma'wni aħwa. Jinġilini rajt, infatti huwa l-qawwa tal-mirakli li jkollek bżonn biex tqajjem il-mejtin. Inti ma jistax qajmu ġimgħa oħra. Tista' tqajmu ġimgħa oħra ma fis-sens ma tistax tagħmel ġimgħa titlob jew ġimgħa jiddikjara x'ħaj jiddikjara da. Jekk ngħid. Mela meta biex tiġi biex tqajjem il-mejtin u dal-Ministeru ra tnejn min-nies qajmu il-mejtin, dik hija grazzja apostolika. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Kulħadd jgħid jiena qiegħed parti minn moviment tal-Ispiritu Santu u moviment apostoliku. In Jesus' name. Amen. Hija qawwa, saħħa, potenza li ġejja mis-sema. Hija din it-tip ta' grazzja li tagħmel il-Knisja sopranaturali. Isma'wa di, moħħkom hawn. Please isma'wa di. Forsi wħud minnkom ġieli smajtu xi ħaġa simili. Imma hija il-grazzja li tagħmel il-Knisja sopranaturali u tirrevela il-Ġesu bħala sultan. Għal-knejjes li għadkom issejħulu bambin, baqalkom naqra. Għax hawn xi ġifieri, għax meta jseħħ miraklu, Ġesu qed jgħid, is-saltna tiegħi qiegħda saltan f'dak il-post, fuq dak il-poplu u kull saltna oħra meta nidħol jien ikollha twarrab. Qed tifhmu? Halleluja. Qed tifhmu? Allura il-qawwa tal-mirakli li jiena u inti għandna nixxenqu għalihom, by the way, il-Bibja tgħidlek ixxenqu għad-doni spiritwali. Di waħda mid-doni li jaħdem l-Ispiritu Santu. Imma mhux miraklu, ħidma ta' mirakli, għat nrid naslu għalli. Working of miracles, that means you have to work something to see the miracle. Are you getting that? Issa ħanaraw fil-Bibja fej kull meta sar miraklu, Alla rrikjeda xi ħaġa mill-persuna. Għalhekk working of miracles. Qed tifhmu? Halleluja. Fejn hemm il-mirakli tiġi rrevelata is-supremessija ta' Ġesu Kristu li huwa fuq il-liġijiet kollha sew tan-natura u tal-Ispirtu. Amen? Gloria al-Mulej. X'jiġri waqt miraklu? Number one, l-atmosfera tal-Alla, il-glorja tal-Alla, tinżel fuq dik il-persuna, fuq dawk il-persuni, fuq mis-sema għal fuq l-art. U l-atmosfera sopranaturali tinvadi u
taqbess il-liġijiet kollha naturali. Amen? Hemm liġijiet naturali u hemm liġijiet spiritwali. Alla jaħdem bil-liġijiet sopranaturali. U jaqbess il-liġijiet naturali u bl-Ingliż overwhelms the natural. Supersedes the natural. Issa, morru Mark kapitlu 16. Kif Alla jopera fil-mirakli. Kif jopera Alla fil-mirakli. Mark 16 vers 20. Ġesu mbagħad marru batom il-mulej u mbagħad marru jippritkaw kull imkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jisiru mal-kelma. Battadi? Mela, il-mirakli, ħanorikom issa passi kif inti tista' tipprepara ruħek biex tirċivi miraklu. Kulħadd jgħidha working of miracles. Working of miracles. Mela, mela, fil-ktieb ta' Mark 16 vers 20 dik, issa, fil-ktieb tal-Lut kapitlu 2. Min vers 2 naħseb, fejtejt l-iskrittura. Għax jekk il-kelma li ngħatat permezz tal-anġli kienet tiswa tant li min ma kienx ħarissa jew ma kienx joqgħod għaliha kien jieħu l-ħlas li ħaqqu, ismagħha vers 4. Ma tagħhom Alla żied ix-xhieda tiegħu b'sinjali u eġubiet u b'ħafna emejjel setana mirakli. U wkoll bid-doni tal-Ispiritu Santu imqasmin skont ir-rida tiegħu. Jekk intom tinnotaw bejn vers 4 u vers 2 qed tgħidlek li Alla bat il-kelma u magħha wettaq sinjali u eġubiet u mirakli. Amen aħwa? Issa ismawni, għal-knejjes li jimxu mat-tradizzjonijiet tagħhom minflok mal-kelma, iktar ħajnaqsu ċans li jkollhom il-mirakli fosthom. Għax Alla mhux obbligat li jwettaq it-tradizzjoni jew x'taħseb int, jew l-opinjoni tiegħek, Alla obbliga lilu nnifsu li rabat lilu nnifsu mal-kelma tiegħu nnifsu. Atti kapitlu 4, vers 29, Atti 4, vers 29. Issa mela mulej ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel l-qaddejja tiegħek ixandru kelmtek il-kelma tiegħek bil-kuraġġ kollu. Ixandru kelmtek. Mela għajna u inti nistgħu nitolbu biex Alla jtik il-boldness, il-qawwa mingħajr misħija biex jiena u inti nxandru l-kelma. U issa titolbu, u mit dejk biex isiru fejqanu sinjali u mirakli. Smajta di? Ħanejt xi ħaġa għal dawk li intom Kristjani forsi segwu River of Love ta' spiss u anke mexxejja seħda Knisja Kattolika, Protestanta, Evanġelika. Għal dawk li intkom sallum għadkom tgħidu il-mirakli ma jseħħux. Li kieku ma konni tallem xejn il-lejla konni tallem di. Jekk fil-Knisja tagħkom ma jseħħux, ibda jitlob għalihom. Għalmenu daw hekk għamlu. Mhux qalu għax m'għadhomx iseħħu da. Hawnhekk qed jitolbu biex Alla jmitt idejh biex jagħmel il-mirakli. Mhux jqogħdu iduru madwar mejda, ejja ħa nippruvaw kif għaliex Alla m'għadux jagħmel mirakli. Aħna ħanejhom m'għandniex. Il-mirakli huma s-sinjal, is-siġill li Kristu jirrenja fejn qed tixxierek qalbi. Amen? Mela, vers 30. U mittidejk biex isiru fejqanu sinjalu mirakli permezz tal-isem tal-qaddej tiegħek Ġesu. U kif spiċċaw jitolbu il-post fejn kienu miġbura teżżes u l-koll imtlew bil-Ispirtu Santu bdew ixandu l-kelma tal-Alla bil-koraġġ kollu. Illum nemmen jiena li anke b'dak li sar il-bieraħ Isle of Worship u b'dak li sar illum bej bosta Kristjani il-March for Jesus, Malta fir-realm spirituali ġiet meżza. Alleluja. U amen fi sem Ġesu Kristu.
Amen. Hallelujah. Mela, number 1 biex iseħħu l-mirakli, il-kelma tal-Alla tkun preżenti. Number 2. Kapitlu Atti tal-Apostli 10, vers 38. Atti 10, vers 38. Tafu kif Alla konsagra lil Ġesu ta' Nazaret bil-Ispirtu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġitu jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma minn xidan għax Alla kienu miegħu. Mela jekk tittara l-mirakli fil-ħajja tiegħek vera, mirakli vera, tittolli lil Ġesu. Issa forsi wieħed minnkom tgħid mhux ovvja, grazzi mulej li għalik ovvja, ma mhux kulħadd ovvja f'Malta. Ġesu jrid jiġi molli. La jrid jiġi molli l-pastor għalkemm trid tirrispetta ħudan oraħu, għandik ħan nitkellem fuq wkoll. Jew l-apostlu jew il-papa jew l-isqof, le jrid jiġi molli Kristu. Għax hu li ħajrilaxxa l-qawwa tal-mirakli. Amen. Irid jiġi molli Ġesu. Number 3, punt 3. Hawnhekk fejn ħajjidħol issa parti minn tagħkom ukoll fejn jiena u inti ħajkun hemm ħanamela diffiċli għalija nnifsi jekk jiena tinsix li Alla jridhom isiru l-mirakli, Alla jrid isir il-mirakli. Ftakar li għal Alla dak li huwa għalija mhux komuni għal Alla huwa komuni. Amen? Irrid inti trid isir miraklu miegħek. Issa meta ngħidu miraklu qashom miraklu biss fiżiku, għaw xut minnkom għandkom bżonn miraklu fil-finanzi. Għaw xut minnkom għandkom bżonn miraklu fil-familja, fiż-żwieġ. Mela, mhux kulħadd li għandu bżonn miraklu fejqan fiżiku, għax miraklu mhuwiex kategorija biss ta' fejqan fiżiku, hemm mirakli oħrajn fil-Bibja li ma kellhomx x'jaqsmu xejn ma l-ebda fejqan. Ismawni. Mela, Atti kapitlu 4, araw xi tajt. Per eżempju, minn di kapitlu 8 tal-Atti tal-Apostli, għana għaraħilkom Atti 8. Għax, Atti 4, rajt għalek għandi biktub Atti 4, Atti 4, aħna rajna fejn l-iskrittura l-Apostli u d-disċipli issa dakinhar, iktar minn 5,000 ruħ, bdew jitolbu biex Alla jestendi deħ u jagħmel mirakli u ġobijiet. U l-Knisja hekk għandha tagħmel għax inkella tmut hija. Il-poplu tal-Alla ma jgħix bl-omelijieta. Is-saltna tal-Alla mhijiex bi kliem, hija mill-qawwa. Mirakli. Fejn hemm is-saltna tal-Alla? Hemm il-qawwa. Mela, Atti 8 vers 6. Il-folol tan-nies f'fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu. Mokkamaw. Lil min bdew jisimgħu? Kien evanġelist Filippu. Meta kienu jisimgħu lilu, jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Issa din interessanti. Issa ejja nieħdu l-Bibja kif inhi. Mhux qed jgħidlek li Alla beda jagħmelhom il-mirakli. Filippu. Issa sew. Għalek working of miracles. Not just a pop-up miracle, ara. A pop-up miracle. No, there's no such thing as pop-up miracles. Somebody has made himself available for a miracle to take place. Xaħat tamel lilu nifsu viabli biex dak il-miraklu jseħ. Tabdu għadi. Mela hawnhekk il-Bibja tgħidlek li l-mirakli beda jagħmel Filippu. Ovvjament, nafu li l-qawwa tiġi minn Alla. Imma Alla dejjem ifittex il xi ħadd vessla biex jopera u jaħdem dak il-miraklu. Atti kapitlu 3. Vers 1, isimgħu għadi. Pietru u Ġwanni kienu talajn lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. U ġuħud kienu qegħdin iġorru raġel matub minn dwelidu u kien qeduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju u jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karata lil dawk li kienu deħlin fit-tempju. X'ħin ra lil Pietru u Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karata. Pietru flimkien ma' Ġwanni ta' fajneħ fuq qalulu u qallu. Isma'w għadi. X'ħud minnkom tistħu tagħmlu għadi. U nifhimkom.
Għax aħna mtollejjajn fis-sens iridu nkunu wumli u nafu li Ġesu, in-nies iridu jħarsu lejn Kristu. Imma in-nies fejn ħajraw il-Kristu? Meta jiena nxannar il-kelma ma ngħidilhomx vera, ma ngħidilhomx ħarsu lejja, ngħidilhom ħarsu lejn Kristu. Imma minn ċertu punt u minn ċertu lat lilek qed jaraw mhux il-Kristu. Imma lek nsejħu Krist. Jani għax Krist jan fisser wieħed jixbaħ lill-Kristu. Għax għal Pietro għallu ħares lejna. Issa b'kull rispett. U ħanejda bimħabba imma għal min irid jisma' ħajsma'. Meta int għandek well-meaning aħwa kattolċi, jew iduru b'xi statwa, jew iduru b'xi ħaġa oħra ħalli ma nsemmix affarijiet tafu biżżejjed daqsi. L-apostli narawhom jagħmluhom daw il-ħmerijiet daw ejja come on. Naraw l-apostli x'imkien fil-Bibja jagħmlu daw il-ħmerijiet. Allora min fejn ġabuhom daw il-ħmerijiet? Tidnejlek x'għamluhom? Tidnejlek x'ġara? Kemm ma kompti tkunu tafu għal idejk. Mela min ma jafx ma jridx ikun jaf tista' Tidnejlek? Għax meta inti titlef il-glorja, tirreplacja b'xi ħaġa. Il-glorja jgħaddeb talla. U mbagħad x'jiġri? Iddaħħal ir-ram fid-dar talla minflok. You replace the brass with the gold. And because there's no more gold, the brass took over. The brass is the natural, the gold is the divine. Għalhekk induru bl-istatwi u naqtaw il-biljetti tat-tombla malunu u żomm din l-istatwa ħadd birkek. Makke. Issa titkompli tagħmel hekk, kompli għamel hekk, għax iskrittura tgħidlek l-ewwel Korintin 13:39 ħalli l-injorant jibqa' injorant. Għax fi żmien li qed ngħixu fuq illum m'għandekx għalfejn tkun injorant jekk inti mhux diġà għandek l-iskop hekk irid nibqa' injorant. Mela kompli jibqa' injorant. Għax fejn titgħallem illum hawn. Amen? Mela ejja nneħħu il-brass u l-gass. U dak kollu li huwa tal-bniedem għalhekk brass għax brass is the color for humanity. And unfortunately, many houses of God in Malta are Ichabod. The glory has departed. Ouch. Let those who love the truth be set free by the truth. U l-fidda u d-deb, mbaqax għallu Pietru, ħares lejna. Ħares lejna. Jekk Kristu jammar fik li jekku, għal-minu Kristjan vera, ġenwin, inti m'għandekx nofs Kristu, jew 3/4 ta' Kristu għandek il-Kristu sħiħ fik. Amen. Thank you, Jesus. Issa da mhux qed ngħidu biqżies jew bikburija għax aħna nafu li dil-qawwa mhix ġejja minna imma ġejja minn Alla. Imma inti tkun available to work the miracle. Tkun available biex tħaddem u taħdem il-miraklu. Għax mingħajrek mhux ħajaħdem. Alla dejjem ifittex vessela. Amen. Dak baqa jħares lejhom. Jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu fidda u deb m'għandix. Ditek skwalifika ħafna ħbieb. Ngħidha jew ma ngħidix? Għajna bżu. U diġà fimtuni. You are now operating in wonders. Mela, fidda u deb m'għandix, imma dak li għandi sa nagħtihulek. Fis-sem ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret. Imxi.
U isma' di, din hija interessanti issa. Mhux qallu imxi u ħalliħen. Il-Bibja tgħidlek. U mbagħad qabdu min idu l-leminija u għajmu. He is working a miracle. Gloria lil mulej. Alleluja. U minnu fih riġlejh u l-ekkiżi tiegħu ħadu minnu fih, kulħadd jgħid minnu fih. Dak miraklu minnu fih. U malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż fil-ferħ u jfaħħal l-alla. B'kull rispett lejkom għażiż ħbieb tal-Jehovah's Witnesses li kieku ġej għandkom kont qegħdin u l-barra dak tax-xidan. Vera ngħidlek għal dawk li kontu ma daw l-għażiż ħaħwa. Sfortunatament jaqasra kemm għandkom dottrini folots u kemm tiniktu l-Ispirtu tal-Alla. Atti tal-Apostli kapitlu 19. Araw xtejt il-Bibja. Atti tal-Apostli kapitlu 19 vers 11. U Alla kien jagħmel mirakli mhux żgħar permezz ta' ma setax Alla jagħmel mirakli mingħajr Pawlu. He was working a miracle. Qed jaħdem miraklu. Kulħadd jala għajneħ ftit sekondi, għajdlu dil-kelma minn qalbek, għajdlu mulej. Użani biex taħdem miraklu f'ħajti u f'ħajjiet dawk ta' madwari. Fissem Ġesu. Amen. Fej jisaħħu l-mirakli wkoll. Punt 4. Fejn il-poplu tal-Alla huwa maqut f'imkien fema waħda. Għaliex in-natural u l-ispiritwal jiltaqgħu. Ħanilkom aħwa. Miraklu hija esplosiva, għax il-kelma dunama jew dunamis wkoll tfisser splużjoni. Immaġina int. Idi u mis-sema ħirġajt Alla. Kif intaqgħu daw l-żewġ idej, jekk tikkrea splużjoni, is-sobnaturali jintaqa' man-natural u jseħħ miraklu. Alleluja. Amen, halleluja. Thank you, Jesus. Għalhekk il-mulej jgħidlek għal dawk li intom tgħidu għax jekk Alla jrid ifejjaqni, jista' jfejjaqni fejn jien. Kemm inċeb it-tikka? Alla mid-der għandu bżonn idejk. Middu idejkom. Ejt xi ħaġa u l-miraklu iseħħ. Amen. 5. Punt 5. Kwalifikazzjoni oħra biex tirċivi miraklu. Isma'wa. Desperazzjoni. Meta naraw mirakli fil-Bibja, met ngħidlek mirakli issa, ħafna drabi naraw nies li huma id-disprati. Disprati ġifieri mhux għax ġew overdose biex jidroga. Ġifieri disprati ġifieri jew għax il-mara, sewwa jew bil-kontra. Id-disprati huma s-sitwazzjoni tant ġid kif tgħidha desperate. Dik hija s-sitwazzjoni tant ġid desperate. Tifhem niftakar inti, sister. Grazzi mulej, din il-maraw, di hawnhekk ġiet hawn desperate. Meta taraw xi ħadd disprat, grazzi mulej għandek xejdulu kwalifika għal miraklu. U meta ġiet din il-mara hawnhekk, niftakar kulad ma ta' ġisimha redila l-mulej. U ħellisa u kella miraklu f'ħajjitha. Inħelset minn marda li kella minn dum kienet qed tifla. Hawnhekk hawn knisja mimlija ta' nies li jagħtu xida għal mirakli. Għax Ġesu huwa ħaj u jirrenja bħala re. Amen, halleluja. Niftakru meta il-mara li kella l-ixxu tan-nixxija tad-dem, tiftakru? X'kienet di? She was desperate. Dija marret kontra affarijiet
li żgur fin-natural kieku ħafna minnhom ma kinux jagħmluh. Imma marret kontra affarijiet kontra li hija mara fil-kultura ludija, marida, dem iqattar mal-art minn meħdejja. Affarijiet li inti ma tix tidher f'pubbliku aħseb wara f'kultura ludija li qed tirriskja ħajjitha. Imma id-disperazzjoni tagħha li għandha bżonn miraklu li Ġesu biss seta' jtihula għamlet affarijiet li f'sensija ma kienx tagħmelhom. Allura meta inti disprat ġifieri disprat mhux jiġri ħadd mur taqbes ta', disprat ġifieri li inti taf li xejn u ħadd ma jista' jgħinek Kristu biss għandu l-miraklu tiegħek. Amen. 6. Dawn huma punti kif inti tirċievi l-miraklu tiegħek. 6. F'kull miraklu li naraw il-Bibja dejjem xi ħaġa il-bniedem ġie requested minnu, rekjedut minnu li jagħmel xi ħaġa li tmur barra mill-ordinarju. Ismaw. Daw aħna naqraw il-Bibja u naraw daw il-mirakli quddiem għajnejna u ma naħsbux għax drajna forsi, imma ma nirrealizzawx li ħafna mill-mirakli kif seħħu Ġesu jitlob xi ħaġa mill-bniedem li tinstema' redikola. Għalhekk jiena nħobb ngħid a miracle very often sounds and looks ridiculous. The miraculous looks ridiculous. Ħantikom eżempji, tafuhom kollha stajjer daw. Ġwanni 2. Murtieġ Ġesu ta' Kana. L-imbit spiċċalhom f'kultura ludija hija dużunur li jispiċċalek l-imbit qabel laqas ma spiċċat il-festa. F'kuntest ludi l-ewwel tippreżenta l-imbit l-inqas tajjeb biex imbagħad l-iktar tajjeb tħallihom għall-aħħar xi jkunu nfaqgħu u da spiċċalhom it-tajjeb li kellhom. Spiċċal kollox. Sew bil-kontra? Sena, l-ewwel kien jagħtuhom ora, skużani, dibtilkom il-kultura, dak Malta nagħmlu hekk. Insomma. Halleluja. Le, ma importax ħabbix ħażek. Anyway, tafu għal-istorja. Mela Ġesu x'jagħmel? Ġej miraklu kbir. Imma ħajtlob xi ħaġa totalment ridikola minnek. Muraqbat il-bettija jew xejdilhom dawk il-ġarar u jimlihom bil-ilma. Għaxni? Naħseb Ġesu fis-sakra. Naħseb hu xorbu l-ilmiet kollu da. Come on minnkom inti mal-ewwel xi ħadd jgħidlek ara ħanagħmlu miraklu, ħa nitolbu l-miraklu. All right, u jiena ngħidlek xi ħaġa tant ridikola tibda tgħid da m'għandux jagħmel dal-pastor mhux ħaniġib tal-lilaw. Ma tifhmu qed ngħidlek. Tifhu kif Alla jittestjalek il-fidi tiegħek. Allura inti titil miraklu. Inti x'ħadd titlef inbilli tmur timlihom. L-iktar x'ista' għatihom ilma frisk. Imma li kieku m'għamluhx l-imbit qatt ma xorbu. Irrekjeda xi ħaġa minnhom li tiġi tidher redikola. Mattew 14 u hemm passaġġi oħra fil-Bibja. Minn vers 23. Meta Ġesu kien hemm 5,000 raġel. Apparti n-nisa u tfal. U intom tafu l-lut kemm ikollhom tfal. Sewwa, mela li kieku kellu raġel kollu mara u tarbija waħda daw tiġaqda 15,000. U Ġesu jgħidilhom morru tuhom jiklu. Is-sinti minn tixkun naqra ridikolu Ġesu. Ndarrajt jew. Laqas kieku kellna 5-star restaurant ma ħanitmahom kollha daw il-lejla. X'jgħidulhom Ġesu? X'għandkom? 5 ħutiet u 2 ħobżiet. Biżejjed. Ġibhom. Poġġuhom 50-50. Mhux redikola tinstema' 5 ħutut u 2 ħutiet. U ħadet ma' daw in-nies kollha. U ħajjiġbaw. U ħajibqa' ekstra. M'intix tinduna l-miraklu tiegħek li inti x'ħad tagħmel Ġesu ħad waqqana ċajt il-lejla. Il-lejla ħajspiċċat minn is-seru tiegħek pasta. Qed tifhmu m'intix tinduna.
Mela miraklu dejjem jirrikjedi li tagħmel xi ħaġa int biex bl-Ingliż kif jgħidu bl-Ingliż to access the impossible you must do something which looks stupid and ridiculous to your human mind. Oħra, ħanejdu oħra, ha. Lazzru jinten wara 4 ijiem. X'qalhom biex jagħmlu? Ġej miraklu kbir. Neħħu l-ġebla. Mela Alla li qajjem il-mejtin ma kienx kamel jagħmel. What's the big deal? Le, because when it comes to a miracle, you have a part to play. Do you understand? And he will mess up with all your theological mind. Mulej, dnub ta' jekk aħna noħorġu xi ħadd jinten u naqqas nkunu nisqu lejn it-tempju u s-sinagoga. Neħu l-ġebla. Mose, qed tara dik l-istikka li għandek f'idejk mista mal-baħar, Mediterran, u bejgħu sqallija ħaniftħu tista' timxi fuq l-art. Oh ejja, come on. Mela għejk l-aħħar riti tal-Indija bassa. Qed tifhmu kif kull ħaġa meta naraw miraklu Alla messed up their thinking. Mela inti biss tikka tofroq il-Baħar l-Aħmar. Mela ħafna minna rridu miraklu, ma nagħmlu xejn. Meta jrid Alla. Ot attent. Għax jista' jkun għandek parti kbira x'tilapendi minna biex trid il-miraklu. Sewwa? Issa ħantikom kelma ta' kuraġġ. Għal dak li għandek bżonn għal miraklu tiegħek, tiġa għandek l-istikka f'idejk. Il-ħobs tiġa qiegħed għandek. Il-ħut tiġa qiegħed fil-friġġ. Tiġa qiegħed għandek. Alla du ma rikx il-miraklu, imma l-istikka tiġa tajjilek, il-ħuta tiġa tajjilek, il-ħobza tiġa tajjilek. X'qed tagħmel bih? Qed nistenna lil Alla. Are you sure? Jew Alla tistenna lilek biex kif inti tmitt idejk u tuża dak li poġġilek f'idejk jisbroffa il-ħajja tal-miraklu li għandek bżonn. Qed taqbdu għadi, brothers? Meta Ġesu, meta ħanidu Alla, qabbat il-Elija, jew il-Eliżew, imur għandik l-armla u kienet fixxa baqala bot żejt wieħed. U kienet għadiħu l-ewwel ikla u tiġa kienet lesta biex tmut. U Alla tiħlili il-profeta. Daw kollha l-istess, jitolbuk anke m'għandek xejn jitolbu ilek. Kemm jimmissjaw mirakli l-popolu tal-Alla? Tifhem kemm timmissja mirakli jiena u int? Yes. U għax semat, iż-żejt ma waqafx minn ħajjita, u mhux minn ħajjita biss, imma mill-ġirien kollha tagħha. Alla jrid jietik iż-żejt mhux għalik biss għal Malta kollha. M'hemm xi ħaġa f'ħajtek u Alla tgħidlek qiegħed tuża. Amen aħwa? Halleluja. Punt 7. Fejn hemm il-fidi timbena l-aspettattiva biex iseħħ miraklu. Per eżempju wkoll, importanti vera li aħna nikkreaw atmosfera, infatti nemmen li waħda mir-raġunijiet li anke River of Love hija dar tal-mirakli, għaliex aħna hawnhekk nirringrazzja lil Alla għandna poplu li jħobb jadura lil Alla u jfaħħar lil Alla. Amen, bħalma tafu aħna l-ewwel sija jiena nfaħħru lil re Sidna Ġesu Kristu nagħmlu. Min jiġi biex jaħlisha hawnhekk għas bdejt. Imma qed tifhem tiġi xew biex jaħlisha, hawnhekk hija biex inħeles. Amen. Grazzi Ġesu. Issa, isimgħuni aħwa.
Once li inti tikkrea atmosfera ta' qima u tifħir, il-Bibja tgħidlek li Alla jgħammar fit-tifħir tal-poplu tiegħu. Amen? Però ħanilkom xi ħaġa wkoll. Morru fil-ktib ta' Mark 6. Ħanorikom 3 punti kif inti tista' wkoll tiħinderja twaqqaf tfixkel il-miraklu li Alla għandu għalik. Mark 6, vers 1. Tela minn hemm u mar lejn pajjiżu, d-disċipli tiegħu marru miegħu meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagogi u ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu imnejn kiseb dan kollu. U x'inhu dan li l-erfi li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn leġubiet kbar bidejh. Dan mhuwiex il-mastu daxxa bin Marija u ħuġagbu Ġewże u Ġuda u Xmun. Ismawa, uħutu bniet mhumiex hawn magħna, issa għamlu underline ta' dil-iskrittura. U huma skandilizzaw ruħhom minħabba fih. Jiġifieri ġew offenduti. Xiktar, għalilhom Ġesu, ebda profeta ma hu bla ġieħ. Da mhux qed jikklejmja xi weda fuq, ġifieri toqgħodx tikklejmja fuq hekk di xi ħaġa mhux ta' gburija, di xi ħaġa ta' stmellija. Qed jgħidulhom jiġifieri jien minn hawn u intom qed tiddiżonorawni jekk mhux pajjiżu fost rabatu f'daru stess. Mela tu bla ġieħ, jiġifieri mingħajr unur. He was dishonored. Get this, brothers, għandi sensiela tal-talim fuq il-YouTube rigward l-unur, u waħda minnhom hija l-unur ċevetta tal-miraklu tiegħek. Ismawni, mela, offense fil-qalb, dishonor, u x'inhu l-oħra? U hemmhekk ma seta jagħmel l-ebda miraklu. Tista' timmaġina li Alla li jista' kollox, u l-Bibja tgħidlek li hija impossibbli tiġġoġob il-Alla u tirċievi minn Alla mingħajr fidi, imma hemm xi ħaġa oħra li tista' tillimitak milli tirċievi l-miraklu tiegħek meta inti timxi b'mod diżonorabbli, bla ġieħ. Issa simgħuni moħħkom hawn. Jiena mhux ħanieħu għalija, imma jekk jiena rrid nirċievi mingħand il-qaddej tal-mulej, ma nistax inħares lejh irrelevanti x'jilbes u kif jgħajjat u kif jwersa u kif jimxi. Gber, please, let's make sure. Ma tistax tirċievi l-miraklu mingħand Alla u inti f'qalbek għandek stmellija f'qalbek lejha. As simple as that. Min ħajbata daħseb? Jekk Alla għażel il dan il-pipe biex minnu jgħaddilek il-miraklu, tħat waqfu. As simple as that, dan huwa prinċipju tas-saltna qalbi tiegħi. Qed tifhem, u ħafna drabi meta inti jkollok offense lejn il-bniedem talla, lejn l-apostlu, lejn il-pastor, lejn il-profeta, u għandek offense, inti ħadd iħinder ja ħadd tiblokkja dak il-miraklu li Alla għandu għalik, 100%. 100%. Tinsiex Alla jqajjem il-qaddejja tiegħu. U l-qaddejja tiegħu jittestjawk. Il-qaddejja tiegħu jistgħu. U inti tittoħroġ it-test with flying colors kif jgħidu bil-Ingliż. Għax kulħadd kapaċi jiena nemmen falla ma tissemmilix. Tiġabda, m'intix induna. M'intix induna. Għaliex ma semmilek? M'intix induna li Alla tittessjalek qalbek u inti stess qed tibblokkja dak il-miraklu li Alla jrid jiġi jiddeliverja f'ħajtek. Fl-esperjenza tiegħi kien qatt ma naf li xi ħadd kellu xi testimonjanza ta' miraklu ta' barra minn hawn u Alla ma użax il xi ħadd ieħor f'ħajtu. Dejjem. Dejjem Alla dejjem juża xi ħadd f'ħajti biex nirċievi jien. Amen aħwa. Imma l-hemmhekk Ġesu stess ma setax, mhux ma reċ, ma setax. Ma setax. Ħlif qiegħed idejh fuq xi ftit morda u jfejjaqhom u baqa' mistaġeb Ġesu bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. U x'inhi l-aħra? Fejn min-nuqqas ta' fidi. Mela waħda, magħhom hawn, l-offense, u jekk għandek xi tip ta' disrispett jew diżunur jew stmellija tistmell f'qalbek il-qaddej tal-mulej, il-passer tiegħek, l-apostlu. U minnu, ħod attent qalbi tiegħi, mhux int ħadbati. U dak kollu li jmur kontra l-fidi. Issa, punt 8. L-atmosfera tal-mirakli. Li diġà nagħmluha u diġà semmejtilkom. Hija di.
fejn aħna bħala poplu nfaħru l-Alla, nigglorifikaw l-isem ta' Ġesu, fejn ikun hemm il-ġuħulaċ għal-mulej. Il-ġuħulaċ jattira l-Alla lejk. Nintaqa ma' ħafna jgħidu li jiena Kristjan, jew jiena nsegwik, jew jiena ma nitlobx programm, imma tgħidlix niġijem, u għax jiena nkun busy, u għax irid ninqala, u għax irid niġib tal-linja, u għax irid niġib. Ismawni, inti tiddu l-mirakli jew ma tidux. Inti tittara l-qawwa tal-la f'għajdek jew ma tidux. Qed tifhem? Taħseb daw l-affarijiet l-Alla ma jniktuħx daw l-affarijiet l-Alla. Amen. Halleluja. Jekk inti tara pereżempju Mark kapitlu 5, għandek l-istorja tal-mara bin-nixxija tad-dem li kellha tgħaddi mir-ruxma ta' rassa ta' nies. Għandek il-ġajru l-uffiċjal tas-sinagoga moħħkom hawn isimgħu di. Ħanikom ħaġa ħwa, xi kultant Alla he will play with your mind, ġifieri di. Mhux mod negattiv, imma għax he will test you, ġifieri. Pereżempju llum intqajt ma' xi ħadd. Għaluli pastor, dik il-persuna ma ġitx il-March for Jesus għax tistħi li ma jmurx jidher wiċċ dil-persuna fuq il-television jew fuq xi video. Stenna ftit għal-bidja. Stenna ftit. Stenna ftit. Mela nsejx xejn l-Iskrittura, jekk inti tistħi minni, jien ukoll nistħi minni. Fejn għall-qalb ta' dik il-mara ta' dak ir-raġel li jgħid li jiena nistħi niġi River of Love, jew nistħi niġi March for Jesus għax jarawni. Inti jekk ta' Kristu suppost tidher, mhux tinħeba. Halleluja. Thank you, Jesus. Mela, ħan ikkreaw atmosfera għal mirakli, lesti? Number 1, iffoka fuq il-kelma. Jiġifieri x'qal Alla fuq din is-sitwazzjoni. Amen. Number 2, waħkom hawn għax Alla tjaraf kollox. Jiena u inti jiena rrid ngħix ħajja ta' mirakli, hawn xi ħadd irid jgħix ħajja ta' mirakli. Din hija l-ħajja tal-Kristjan normali bibliku, Mhux il-Kristjani trabbejna biha bit-tradizzjonijiet u hemm knejjes oħrajn u komunitajiet u xierek oħrajn li l-qawwa tal-Alla nkeċċew għal barra. Fit-tieni Timotju kapitlu 3 vers 5 tgħidlek it-tip ta' in-nies ta' dat-tip aħrabhom. Hekk tgħidlek letteralment. Nies li jiġdu l-qawwa tal-Alla aħrabhom hekk tgħidlek. Okay? Mela, ismawni. Mela number 1, iffoka fuq il-kelma tal-Alla. X'qal Ġesu. Once tiffoka fuq il-kelma tal-Alla, tiffoka fuq Alla. X'Alla u l-kelma ma' ħaġa waħda. Number 2. Once li inti tirċivi l-miraklu tiegħek, il-fejqan tiegħek, moħħkom hawn. Inti lest li tqumu taqdih. Lest li tqumu taqdih. Jew inti pereżempju mhux l-ewwel darba jiġi jgħidu li pereżempju passer itlob għalih ħanfiq ħalli mmur ix-xogħol. Mhux qed ngħidlek timur ix-xogħol, ta' Alla jridek taħdem. Jew nkella passer itlob għalih ħalli minn dammur l-isports. Mhux Alla ma jridekx mur sports. Jiġifieri inti Alla tidu jfejqek. For a selfish motive. Ftakar Mattew kapitlu 8, meta Ġesu mess id Pietru, jiġifieri tiġi l-kunjata tiegħu, il-Bibja tgħidlek huma l-ewwel qamet kif fejqa u bdiet taqdihom għal dawk l-10 l-Ebrużi li Alla fejjaq, 9 fejjaqhom, ma wieħed għamel miraklu miegħu. Wieħed għamel fejqan komplut fil-ħajja tiegħu. Qed tifhmu aħwa? Thank you, Jesus. Punt 3, kif inti ħad tirċievi l-miraklu, kif ħad tirċievi issa. Neħħi il-vuċijiet, praise and worship, please. Neħħi il-vuċijiet kollha tad-dubju u tal-biża' minn ħajtek. Please, this is a very important point. Remove all the voices of doubt and fear from your life. Ma tagħmel l-ebda differenza minn fejn ġejja. Amen. Ħanelkom klas testimonjanzi żgħar malajr. Number 1, Kenneth Hagin. Meta Kenneth Hagin ta' 16 sena kienet imut fuq is-sodda ta' 16 u 14 insejt. Ta' 16 għandhom. Ta' 16 kienet imut fuq is-sodda. Isimgħu għadi għax forsi mhux fid-dinja biss issibhom xi kultant anke fil-gnejjes issibhom dawn l-affarijiet. Il-pastor li kellu, li ma kienx jemmen fil-mirakli, għallu ibni, għallu ftit oħra baqalek, aħu paċenzja, dal-waqt ħad idħol fil-glorja.
Issa ta' ngħidlek ta' d-istorja di ta' sermonjanti tiegħu. Jiġifieri mhux għax inti tmur knisja jew tmur x'imkien, kulħadd għandu l-istess fehma ta' fuq dawn l-affarijiet. Għax qabel issib xi pastor u jibgħatek il-ġenna aktar malaj. Jew xi qassis jew xi saċerdot. Meta l-missier il-mara kien qiegħed imut f'sodda sewwa ġie wieħed minn ta' ċertu xirka kattolika, God bless you. Allu, brother, allu, it's okay. Allu, nitolbu l-mulej biex il-mulej jitik s-saxħa ħad kompli terfa dan is-salib tal-mart tijak. Qalbi, il-mart mux salib, il-mart huwa saħta. Is-salib huwa l-persekuzzjoni għal Kristu, mux il-mart. Dak il-persuna irringrazzja lill-Alla li ma sibx lili. Għax kont inti tidħol f'dik is-sodda. Għax għaw nies li għax ma jafux l-Alla jinsulentaw l-Alla bid-dottrini ta' xjaten u jibatuk jew il-ġenna kmini, jew inkella l-purgatorju dritt l-infern. Imma nirringrazzja l-Alla għalija u għal-Marti, aħna tlabna miegħu u emminna miegħu u sal-lum il-ġurnata wara 10 snin għadu ħaj. Imma il-kapo tal-komunità li kien imur, għal-wet taċċetti da salib u Mela jekk temmen ħażin, ejlin kif ħadirċi fil-miraklu. Jekk inti minn għalik li dan iwassal li ġej minn Alla? Le, l-mart mhuwiex salib, il-mart huwa saħta. U l-Bibja tgħidlek li Ġesu ġar is-saħta tal-mart kollu fuq għalik. Alleluja. Amen, halleluja. Imma mhux kulħadd irid imut, pastor, that's it. Mut. Mut. Mela hemm bżonn biex tmut tiġi torturat xi 3 snin. Mut. Kulħadd ħajmut, imma hemm bżonn tiġi torturat b'xi 3 snin, jew 4 snin jew 5 snin, sewwa ruxmata u ġieħu ruxmata. U għax dik is-salib, le mhux salib ta' dak. Għalhekk biex inti tirċivi sew, trid temmen sew. If you want to receive right, you have to believe right. Għattefmu għahwa. Pastor, it-tifla tiegħu kienet qed tmut. It-tobba qalulu ħatmut lek it-tifla. Grazzi mulej għal dan il-pastor. Keċċa l-kulħadd il-barra. Keċċa il-familjar il-barra. U wara ftit xhur li żdek stik tifla li qalulu li t-tifla tiegħek ħatmut u m'hemmx ċans għaliha. Illum qiegħda fuq saqajja timxi tmur l-iskola u tfaħħar il-mulej. Ħanilkom storja oħra di, tistgħu tmorru tarawha fuq l-internet. Nasser Sadiki dan kien Musulman, kien derlu Kristu, kienet imudan bil-marda ta' shingles. Morru warawa, Nasser Sadiki dan nafu personali, iggradwajna mill-istess Bible College nawu. Imma l-mara tiegħu, ħanilkom mhux iżorja tiegħu ħanidilkom issa l-mara tiegħu. Il-mara tiegħu kien jisimha Anita. U Anita ġiet diagnosed bil-marda ta' multiple sclerosis. U marda oħra ta' seizures u partial blindness. Mela dit il-fetis sajt. Is-seizures u bdiet tigrunċja hekk. Waqt li kienet pregnant. Immaġina inti għadek fil-fjur ta' ħajtek, għandek 25-30 sena u kif qed tistenna tarbija inti tibda tigrunċja hekk. Tibda sejra hekk u tistax tara. U t-tobba bdew jgħidulu. U sħabu tal-knisja bdew jgħidulu. Sħabu ta' li tex kemm id-dumoni juża ħafna minn sħabkom. Għalhekk qogħdu attenti minn huma sħabkom. Għalulu issa, brother, issa nejnukom fil-wheelchair u tittidra bil-wheelchair. U dobżax u meta jkollha tarbija nejnuk fit-tarbija. Ir-rabja keċċihom kollha l-barra. U għamel xhur ma jara l-ħadd u ma jrid jisma' l-ħadd. U minn fil-għodu sa' falaxija kienet tisma' l-kelma talla
jiddikjara l-kelma tal-fajqan fuqha. U wara ftit xhur il-mara fiqet totalment, illum tippritka l-Vanġelu madwar id-dinja kollha. Desperate for the things of God. Keep your hogwash religion. Amen. Di storja vera tnejlkom. U l-aħħar ħaġa. Jew l-aħħar tliet ħaġiet. Issa jesawni moħkam. Fi ktib tal-Lut kapitlu 12 vers 14 tajt il-klim ismawha. Fitxu li żomm muslima kulħadd. U li jkollkom il-qdussija u li mingħajrha ħadd ma jista' jara lil mulej. Ismawha Kristjani. Qisu li ħadd foskom ma jibqa' lura mill-grazzja d'Alla. Li jibda ta' mrar, moħkom hemm amrar. Ma jinbet foskom li jġib it-taħwit u li bih ħafna jitħassru permezz tal-imrar. Imrar. Għandek imrar kontra ħuk, kontra uħtok, kontra martek, kontra żewġek, kontra l-pastor, għandek imrar. Għax taf x'għamilek da jħassrek. Jħassrek. X'tgħidilna l-Iskrittura? Li inti titneħħi l-offens, l-iskandlu, tittaqilhom. Trid tneħħi minn qalbek id-diżonur jew id-disrispett lejn in-nies t'Alla. Vera kollha nies t'Alla, kulħadd il-ġisem ta' Kristu tirrispetta lil kulħadd u tħobb il kulħadd. Imma inti ma tistax tiddeżonora u tiddisrispetta il-bniedem li Alla għaddilek jew il-mara li Alla għaddilek u inti tippretendi tirċievi il-miraklu permezz tagħhom. Tiġadni dik. Sewwa? U x'inhu l-oħra? In-nuqqas ta' maħfra. Ħanelkom hawnhekk hawn twissija serja. Hemm dnub wieħed u li mhuwiex id-dawa tal-Ispiritu Santu, għax dik nemmen il-Kristjani diffiċli biex jikkommettuh. Imma hija nuqqas ta' maħfra. Ftakkar xejn Ġesu. Jekk inti trid Alla l-missier jaħfel lilek, make sure li intu wkoll taħfer lil kull min weġġek. Trid taħfer li ma jmurx għal-għares għad wara da kollu tispiċa tintilef. Għax dik in-nuqqas ta' maħfra tpoġġilek bl-Ingliż jgħidlek in jeopardy, it will jeopardize your salvation. Issa, minni u għata minnix għamel li trid. Imma bosta nies li kalla ħatafhom oraw jew il-ġenna u l-infern, jew kellhom viżjonijiet minn Alla, ħafna nies jagħtu xhieda li hemm nies Kristjani l-infern għax mietu ma ħafrux. Issa li inti x'ħatiħu jekk ma taħfirx. X'ħatiħu jekk ma taħfirx? X'ħatiħu minnhom billi ma taħfirx? M'hemmx xi ġid, għax la materjali, la fiżiku, la spirituali ma ħadu tibda ġid. Mela aħfer mill-aktar fis possibbli. Ħalli ma jimtlex qalbek b'xi mrar u għamel il-ġid. Amen? Halleluja! U għaw Kristjani li anka kienu f'din il-familja ta' farix telqu u għadhom sallum il-ġurnata mimlija mrar. Issa jgħadat nejlek. Mux għed nejlek kull min telaqax kallu l-mrar, imma u ħafna Kristjani li telqu jew minn di-xirka, jew oħrajn għax hemm l-mrar. Nuqqasa maħfra. Issa, għamel xi ħaġa l-lejla li hija barra mill-limiti naturali tiegħek, abilità tiegħek. Issa jekk inti trid qed temmen il-Alla biex tirċievi miraklu finanzjarju, u probabbli Alla ħajċċellenġjak tagħmel xi ħaġa li tmur kontra l-abilità naturali tiegħek finanzjarja. Tittamilha bil-fidi u tibqa' sod fuq il-kelma tal-Alla minn ma titbiddel fil-fema tiegħek. Taċċetta qatt bħala normal. Dak li Alla ma jsejjaħlux normal. Irċievi dak kollu li Kristu Ġesu ħataf għalik fuq is-salib permezz tal-fidwa tiegħu u l-porzjon tiegħek li huwa fi Kristu Ġesu. Qatt taċċetta l-mart, saħta, povertà,
dwejja, depression, ħsibiet ta' suicidju, tifrik fil-familja, għad taċċettaħ bħala normal dak. Dak mhuwiex parti mill-porzjon ta' Alla għalik. Dak mhux in-normal tiegħi. Dak mhuwiex tiegħi. Meta jiġi jħabbat li l-postman jgħid li għandi pakketta li ngħidlu return to sender fil-sem Ġesu Kristu. Dak mhux tiegħi. Amen? Ejja nbaxxu rasna nitħollu. Lejla xed jirrekjedi minnek il-mulej biex inti taħdem il-miraklu tiegħek. Biex tara l-miraklu tiegħek fi Kristu Ġesu. Jista' jkun li Alla ħajtolbok biex inti pereżempju tmur xi ħaġa tbirek il xi ħadd li għamillek id-deni. Issa, ħadd minnkom ma jiffollaw brux ma ta' barkit lejja. Ma għamil deni lil ħadd minnkom, imma forsi dejli għax passer il-fisk il-kallu. Żommu r-regal. Imma jekk hemm xi ħadd fil-familja weġġek, jista' jkun fil-Knisja. Aħfer, tlob għalihom. Jista' jkun martek, jista' jkun żewġek, jista' jkunu wliedek. Amen. Jista' jkun li hemm xi ħadd li forsi weġġek u li Alla ħajċċallenġek dejlek iridek tmur birku dak ir-raġel, iridek tmur birek għal dik il-mara. U meta tbirku jew tbirika xi ħaġa li inti ħadd mislek naqra il-pocket naqra mhux ħażin. Ġinkella mhux xi ħaġa straordinarja outside the ordinary. Ħadd tidher xi ħaġa redikola. Amen. Tagħmel ġid il xi ħadd li forsi weġġek, mhux bil-fors finanzjarju, tista' jkun xi ħaġa oħra. Sewwa. Fejja jiġi għall-miraklu tiegħek. Jien qedtilkom dak li Alla irid jagħmel fejn tiegħek rigward il-miraklu, semmejna l-istikka, semmejna l-ħobża, l-ħutiet, tiġi jinsab għandek. U inti trid Alla jagħmel miraklu. Mela użawhom dawk il-ħutiet li Alla tak. Użawhom dawk it-tuffiħat li Alla tak. Użawhom dawk il-ħobżiet li Alla tak. Użaħ dak il-bastun li Alla tak. Qed tistenna l-baħar jinferaq inti. U Alla tgħidlek iridek tuża l-bastun. Ma l-bastun dak taw l-nannu ta' Le bis-serja ta' ngħidlek. Min jaf kemm kien għall-qalbu l-bastun Mosè? Min jaf kemm kien jgħanqu u jistrieħ miegħu dal-bastun? Mhux ovvja. Aħna nissimplifikaw ħafna affarijiet fil-Bibja, ma meta toqgħod tarbilhom tibda tgħid min jaf kemm jekk kont ġewwad bil-bastun jiena fil-baħar. Ħajtlif lill-bastun, għadek kemm daqqas kemm dom biex innaqxu dak il-bastun. Imma eżatt, it will seem ridiculous. Qabel tinstema' redikola għalik. Tinsiex ħanejtilkom testimonjanza ta' miraklu finanzjarju li ġara lili. Mela darba niftakar kont għadni l-Amerika. U kull ma kelli fil-but, għal-ismi kull ma kelli bil-bank kollox, $14. U niftakar, $14 kull ma kelli, għal-ismi kollox, nżid kollox. U niftakar, kont mort konferenza u kienem Joyce Meyer għet titkellem. Kont mort Joyce Meyer. U di Joyce Meyer ħafna minna ma nisimawx xieġri qabel u wara l-servis, aħna nisimaw il-preachings biss. Ma bdiet tgħid kemm tgħin nies, kemm jgħinu nies, u bdiet tgħid li għandha budget ta' 4 miljuni fix-xahar. Dak iż-żmien 20 sena ilu, aħseb wara issa. Sewwax l-evanġelisti li tissapportja l-orfanatrofi li għandhom afa. 4 miljuni budget fix-xahar. U jiena qedtlu mulej, kif ħantija xi ħaġa di? X'differenza ħantija bil-orfe? Ma kelli bżonn niftakar, jiena kelli bżonn €2,000 biex immur trip missjoni. U dakinhar minn qalbi bdejt nikbi, apparti li bdejt nikbi li ħan spiċċa brok. U bdejt nikbi li għax nixtieq ngħin da x-xogħol għax hemm xogħol sabiħ li isir. U tfajthom dawk l-€14. Tfajthom. $14 kien eżatt. Ma kellix għal ħabba għal-qasal tazza te.
spiċċajt fisċa, broke, that's it, jek naqqa ma konċ namel storm, jizgu. U niftakar, il-weekend li kont ta' wara, mort nipritka, bis-seta d-nejkom, mort nipritka ġo knisja. Kienet knisja forsi, kienom klet ir-ruħ, kienet knisja zaħira, ta' klet ir-ruħ. U inti, ovvjament, laqdu jilab ma moħħok, minn fejn ħadġib daw l-2000. Inti xsib li daw ħajtuk 2000 euro kull mandom għarklet mirruħ, daw anke kħetuk 100 euro kull wieħed u kull mux għadam għadhom. Sawa? Sawa? U niftakar, spiċċajt, niftakar il-mulej kien hemm nies li fiqu l-mulej missom. U ħadna l-offering, insomma. U ġablu l-offering, berkuni bl-offering. U fl-axħar tal-meeting niftakar da għattilkom xi ħaġa simili xi kultant, xi drabi. U konta jien patata. U niftakar għattilhom please min għandu bżonn it-talb ejja wissa ħalli ma nitlobx magħkom wara x'in nkun għajjien. X'tagħmel il-mulej jittestjak jerġa'. U kif spiċċajt kollox tiġi waħda mara anzjana, brother, can you pray for me? U vera t-testjat il-paċenzja da kienar. Kelli aptit nibata issa il-ħas ta' Oklahoma. U għed nitlob maħħajin biex il-mulej missa għada vensajġ kella bżon. Ma niftakar qabda ċek u tifatu fidejja. U niftaħ ċek u nara 0 zeros. Thank you, sister, napprezzata. Immur id-daru niftħu nsib 1000 euro ċek. Mel minn xej, f'jum tini jew jumejn, għandi 1000 euro, sa? Praise God. Pero għanikom xaġa, mela ġit wara fuqi. U għark li brade, għark li uj, dak ma tajtu l-ekxa xie għandi ħafna flus ta' għark li dak li kan ħanġa li għandi, ma l-mulej poġġi li f'qalbi biex natiħlilek. Kapiex aħwa? Jina mux għedni isma l-Spiritu Santu. U s-probabli ħajjajlek affarijiet li ħajstreċjalek il-fidi tijak. So that you will work your miracle. Do you understand aħwa? Issa kullħat bil-wifqa. Jekk inti ħatirċivi miraklu ta' fejqan f'ġismek, mela lesti ruħek biex tagħmel xi ħaġa li tidher redikola, per eżempju, jekk inti kellek darek juġa u ma stajx titbaxxa, kif nitolbu ħadd titbaxxa? Mhux tgħid għax ma ħassejt xejn. Mhux tgħid hekk. Tgħid hekk. Jekk inti innaf qabel ma stajx tieħu jinnaf qed temmena l-miraklu. Tittamel xi ħaġa oppost dak li inti qabel ma stajx tagħmel. U tagħmlu bil-fidi u tirringrazzja l-Alla li l-miraklu qiegħed jaħdem fih. Kulħadd jitlob warajja. Number 1, hawn xi ħadd illejla jixtieq jagħti ħajtu l-Ġesu Kristu għax minn hemm jibda kollox. Hawn xi ħadd illejla li pastor jien nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu Kristu lejla hawnhekk. Hawn xi ħadd illejla għalidek, hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajtek il-Ġesu. Hawn xi ħadd tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu titwieled minn ġdid ikollok is-salvazzjoni l-mafra tad-nubiet. Għalidek. Dawk kollha lejtu jdejkom, grazzi mulej, jgħidu dit-talba warajja minn qalbek issa. Ejda minn qalbek. Kulħadd jgħidha, intom tal-YouTube u Facebook jgħidu l-istess. Mulej Ġesu. Millum il-qudiem. Inmil qalbi lejk. Kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Mulej Ġesu. Nindem minn dnubieti. Nitolbok maħfra mulej ta' kemm il-darba dnibt kontra tiegħek, offendejtek, nikkittek. Spiritu Santu ejja f'qalbi. Imlini bil-prezenza tijak. Kisser dak kollu li jem fħajti, li mux ġej minnek mulej. Illum nemmen b'qalbi kolla li Ġesu għalli bentalla l-ħaj, metalija fuq is-salib u permess tal-mewt u l-qawmin tiegħu jien salvat. Mulej Ġesu għatin is-saħħa u l-kuraġġ biex nimxi miegħek millum għal tul ħajti kollha fis-sem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Ejdit tal-bejt illum jien salvat, illum jien inwieled minn ġdid, maħfur minn nubieti, għal glorja tiegħek Missija. Amen.
Issa, fejn għandek bżonn miraklu ta' fejqan, għamel dik fuq fejn għandek bżonn il-miraklu ta' fejqan. Jista' jkun għandek bżonn fejqan fl-spina da dorsali, tista' tagħmel idejk fuq l-spina da dorsali tiegħek. Jista' jkun għandek bżonn miraklu fejqan biex forsi organu x'imkien f'ġismek jifiq. U aħseb l-Ispiritu Santu jilluminak x'tista' tagħmel differenti. X'tista' tagħmel differenti. Ħan nitolbu għalikom issa stess. Ħan nitlob għalik issa stess. Mulej qaddis. Mela jiena ħan nitlob. Inti minn ftit sekondi oħra ħa tagħmel xi ħaġa li ma stajtx tagħmel qabel. Xi ħaġa ridikola, mhux għaddejlek. Ridikola ġifieri għax fin-natural kieku ma tagħmelix. Ħa tagħmilha bil-fidi. Mela f'isem Ġesu Kristu. Issa stess nieħu awtorità fuq kull forma ta' dubju, biża f'isem Ġesu Kristu. Nieħu awtorità issa stess fuq kull spiritu ta' infermità u ġieħ u mart. U nikmanda biex jitlaq minn fuqek. Kull komplikazzjoni fis-saħħa tiegħek. Kull mart f'ġismek. Viruses f'ġismek. Problemi fid-demm, fl-organi, fl-adam, fil-joints, fil-muskoli ta' ġismek, nikmandhom biex jitilqu minn fuqek issa stess. Nirrilaxxa il-qawwa tal-miraklu talla fuq ħajtek issa stess u nirringrazzjak mulej li qed taħdem dal-miraklu fihom issa stess. Irċievi il-fejqan. Irċievi saħħa. Għajnejn jaraw perfett issa stess. Għajnejn vista kun irrestawrata perfettament f'isem Ġesu Kristu. Mulej kull uġieħ ta' ras, migranja, problemi l-spina dorsali, problemi fil-lutru mulej. F'isem Ġesu Kristu jitilqu issa stess. Kun infejjaq. F'isem Ġesu Kristu jekk kellek problemi fil-mixi tiegħek. F'isem Ġesu Kristu millum il-qudiem timxi sew. F'isem Ġesu. Jekk kellek problemi fl-irqat. Kull min kellu problemi fl-irqat, f'isem Ġesu Kristu nieħu awtorità fuq kull problema ta' insomnia, problemi ta' ikel, problemi ta' intolleranzi tal-ikel, nikmandhom biex jitilqu minn fuq ħajtek issa stess f'isem Ġesu Kristu. F'isem Ġesu. Ħolm ikraħ, ħolm ta' biża' f'isem Ġesu Kristu nikmandaħ biex jitlaq minn fuq ħajtek. Inkisser kull spiritu li qed jattakkak, jittormentak minn fuq ħajtek. Irċievi l-fejqan. Ringrazzjaw għan faħru l-mulej. Ekk aħna kif qed infaħru l-mulej, il-mulej qed jopera fik. Il-mulej qed jopera fik issa stess. Jekk hawn xi ħadd li qed jagħmel spiritu pervers, sessualità perversa tjara qed jattakkak. F'isem Ġesu Kristu nikmanda kull spiritu mniġġes pervers jitilqek issa stess. F'isem Ġesu ta' Nazaret. Waqt li qed infaħru l-mulej b'din il-diska, b'din il-kanta tifħir, kompli rċievi l-fejqan tiegħek, kompli rċievi s-saħħa f'ġismek, irċievi l-miraklu tiegħek issa stess. Halleluja. YouTube u Facebook ħanħallukom online issa, nkomplu rċievu l-qawwa tal-mulej. Faħħar il-mulej magħna permezz diska. Ejja nfaħru l-mulej. Il-mulej qed jaħdem fik issa stess. Halleluja. Inti Alla tista' kollox veru. Grazzi Ġesu tal-fejqan. Irċievi l-fejqan. Inti Alla tista' kollox veru. Kun infaħħar ismek Ġesu. You're the one we call the true Almighty God. Jesus. You're the one we call the true Almighty God. Receive your miracle. Receive your healing. Yes, Lord. And start giving him thanks. Move, ċaqla, jekk hemm fejn kien hemm xi area ma sajt ċaqlaqa. Grazzi mulej tal-fejqan fl-ispalla mulej,
muskoli bulej, fejn hemm muskolu mċarran bulej, grazzi ta' muskolu ġdid. Fissem Ġesu, problemi fl-abdomen. Xaħat bil-problemi fl-abdomen il-bulej fejjek issa stess. In Jesus' name. Inti alla tista kollox veru. Halleluja, Alla li jista kollox. Inti alla tista kollox veru. Sharra baba sikalata. You're the one we call the true Almighty God. You're the one. Hallelujah. You're the one we call the true Almighty God. Yorabasikata rabasata. Adis, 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 Yes. Adis, tista kollox. Adis, Receive your healing. Adis, Adis, tista kollox. Inti Alla tista kollox veru. Inti alla Be healed. tista kollox veru. Yes, Lord. You're the one we call the true Almighty God. Hallelujah. You're the one we call the true Almighty God. Hallelujah. Ibda ringrazzja l-mulej. Ibda ringrazzja l-mulej. Ringrazzja tal-fejqan. Hallelujah. Il-mulej jopera sa stess fik. Il-mulej jopera fik. Ringrazzja l-mulej. Il-mulej jopera fik miraklu. Hallelujah. Jesus. Jesus. Healing is yours. Be healed now. Every limb be made strong in Jesus' name. Fissem Ġesu Kristu. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Fissem Ġesu. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Jekkaw xaħat li jinti tridni nitlob fuqek bit-qejt tal-idej. Oħroġ issa stess. Hallelujah. Intom ta' YouTube, Facebook, God bless you. Narawkom għada flash ta' fil-ħodu għawnek għal-Miracle Healing Service ieħor. Pija narawkom il-ġimgħa d-dieħla u koll nhar l-erba' fis-seba' ta' filgħaxija hawnhekk online għada nkunu xi 11 u nhar l-erba' nkunu fuq online madwar it-tinja, it-8 ta' filgħaxija. Pija xxerjaw dal-messaġġ, narawkom il-paċi magħkom, God bless you. Hallelujah.